Illum naqraw flimkien il-fenek u l-fekruna. Storja mill-ġabra ta' Ward, mażolin minn Terence Portelli, illustrazzjonijiet ta' Paul Caruana. Il-fenek u l-fekruna. Fenek, darba ra' fekruna għaddejja meħdejn id-dar tiegħu. Għalilek, Alla, ma tistħiex timxi bil-mod qisek bebbuxu. Il-fekruna wieġbet bil-kalma kollha u qaltlu. Ma tarax li jiena kull fejżejra ikolli nġor id-dar tiegħi fuq dari. Jerġa' jekk tħares lej saqajja, tara li mhumiex twal bħal tiegħek. Mela kif tridni niġri u nkun ħafif bħalek. Imma madankollu, kompli il-fekruna. Kieku kelli nagħmel tilliqa' miegħek, ma naqtax qalbi. Ħaj, daħaq il-fenek. Meta sema dan u d-lonk wieġeb lill-fekruna. Ħabiba tiegħi, ara meta trid u ntellqu biex nurik kemm inħallik warajja. Ma ħsibx forsi li jiena rieqed bħalek. Ftehmu fuq dik it-tiġrija u x'kien sar il-ħin telqu. Il-fekruna qabdet mixja bil-mod, il-mod, iżda bla ma qatt tieqaf. Il-fenek għamel ġirja kbira u meta wasal nofs ta' triq, ra' il-fekruna kienet għadha lura, waqaf u ħaseb biex jistrieħ ftit. Qabel ma tkompli il-biċċa li kien fadallu. X'biża kellu li hu ma jkunx l-ewwel. Mela ġara, li hu jistrieħ il-fenek għajnu marred bih u baqa' rieqed. Il-fekruna li kienet taf kemm kienet ila, ma tilfitx żmien tieqaf bla bżonn, iżda baqgħet dejjem mixja u mixja. Wara ftit il-fenek qam u ħares lura biex jara fejn kienet waslet il-fekruna. Iżda xi jsib? Lill-fekruna kienet għaddiet u biċċa sewwa. Meta ra dan, il-fenek ġabar saħħtu kollha u telaq b'ġirja waħda biex jgħaddi lill-fekruna. Ġerra fuq li ġerra u baqa bla nifs. Fl-aħħar wasal għajjin mejjet, imma mhux biex jirbaħ, għaliex il-fekruna kienet waslet qablu. U jħadet l-ewwel. Meta ra li kien tilef, il-fenek qatt jaħseb ftit u mbagħad qal: Mela tassew kif jgħidu li min jimxi bil-mod jasal kmieni. Grazzi tal-li kontu magħna, naqraw flimkien.